69 persuna ġew imħarka waqt spezzjonijiet li saru mill-Pulizija tul il-lejl tal-għejliet l-ewwel tas-sena. Membri mis-sezzjoni tat-traffiku flimkien mal-Pulizija mis-sezzjoni tal-Klieb wettqu diversi kontrolli fit-toroq Maltin. Waqt dawn il-kontrolli li saru f'diversi nħawi fosthom il-Furjana, Ħattart, Taslima, Burmarrat, San Ġiljan, Is-Swieqi, Ir-Rabat, Iż-Żejtun, Il-Fgura, San Ġwan u Ħażabbar ġew spezzjonati numru ta' vetturi u ġew imħarka 69 persuna. L-imsemmija persuni ġew imħarka minħabba ksur ta' regolamenti tat traffiku li jinkludu sewqan mingħajr liċenzja valida u mingħajr polza tal-assigurazzjoni, sewqan mingħajr ċinturin tas-sigurtà, sewqan veloċità eċċessiva, dwar mhux skont il-liġi, użu ta' telefon ċellulari waqt is-sewqan, vetturi bit-tinted glass, vetturi mingħajr numru ta' reġistrazzjoni fost diversi ksur ta' regolamenti oħra. Waqt dawn l-ispezzjonijiet żewġ persuni nstabu li qed isuqu taħt l-influwenza tal-alkoħol fost diversi ksur ta' regolamenti oħra. Xufier minnhom ipprova jaħrab meta kien ordnat biex jieqaf imma twaqqaf ftit wara permezz ta' azzjoni immedjata mill-pulizija.